it-tieni sena, t-tielet sena, ħanibqgħu nofrulkom programm ta' akkompanjament. Mhux ħajkun hemm ħafna affarijiet imma ikunu laqgħat utli u dejjem kemm jista' jkun inżommuhom fuq Zoom biex intom tkunu tistgħu tkunu l-familja miġbura flimkien u hekk nagħtukom l-informazzjoni li jkollkom bżonn. Din hija xi ħaġa sabiħa ħafna li intom bħala koppji, bħala familji ikolkom akkumpanjament dak li jkun jistaqsi, jista' jitkellem ma' xi ħadd. Prinċipalment tieħu ħsieb illum ma setax tiġi għax kienet xogħol il-midwife Georgette Spiteri li hija membru tal-bord ta' Dar Giuseppa De Bona u naħdmu fuq dan il-programm imħejji għalikom. Kif ħajsir id-berik illum? Jiġifieri l-quddiesa normali, però wara t-talbit tal-fidili ma nagħlquhomx it-talbit tal-fidili, nagħlquhom propju b'dejn it-talba ta' tberik. Allura jsir hekk jiena nafżakom. Aħna il-poplu noqogħdu bil-qiegħda u intom il-koppja jew l-omm li qed tistenna biex tidbirek it-tarbija tagħha tibqgħu bil-wieqfa. Issir it-talba u t-talba ssir kemm għall-omm għat-tarbija għal-missier, għal-familja, imbagħad wara li ssir din it-talba inkomplu bil-quddiesa. Wara il-quddiesa x'in jispiċċa lilnu lill-Madonna, nidħlu fil-kappella biex ngħidu 3 Avamriet il-Madonna, natukom tifkira ta' din l-okkażjoni u wara min għandu l-pjaċir ninżlu fis-sala tas-santwarju u niltaqgħu ftit ma' xulxejn u nieħdu xi ħaġa flimkien biex hekk insiru nafu iktar il-xulxejn. Dan fil-qosor huwa il-programm li ħanamlu llum. Tnessajt minn ġmiel u l-majestà, baxxejt rasek b'umiltà, minn dawk stess sofrejt li ħlaqtu tant ħabbejthom. Fuq stess nubit irfajt, meta mitu ixu xtajt, iva santanit merfuq fuq l-art u s-sema. Min qalbi rrid inqimek u lej, bimħabtek inti rbaħtni feddej, għal dejjem ta' dejjem nibqa' nħobbok, u għalija mitt int waħdek biss, ħajtek tajt biex li ħlist, leħni nolli lejk, Ġesu irrid inqimek. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Kemm xi ħaġa sabiħa li ninġabru propju l-lum. L-lum hija l-festa ta' tnissejl ta' Ġesu. Illum bħallum tnissel Ġesu 9 xhur qabel il-miliet preċejs. Kemm sabiħa li ninġabru flimkien biex nitolbu l-barka ta' Alla u nitolbu l-għajnuna tiegħu u l-qawwa tiegħu, l-ispirtu tiegħu fuqkom ġenituri ta' tarbija fil-ġuf. Kemm xi ħaġa sabiħa. Biex nitħejjew tajjeb ħalli ċ-ċelebrazzjoni tagħna tkun awtentika, tkun ta' veru, ejjew nitolbu maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet. Illum nitolbu maħfra b'mod speċjali
tan-nuqqasijiet ta' bejnietna, forsi ftit nuqqas ta' paċenzja bejnietna, forsi kultant il-mara fl-istat li tkun mhux dejjem tkun tiflaħ u tissapporti bħas-soltu mhux hekk. Ġie l-moods tilejn u niżlejn, u allura kultant mhux dejjem nilqgħu naċċettaw dak li jiġri kemm l-om kif ukoll il-missier li tolbu maħfra fiskiet ta' dawn in-nuqqasijiet li forsi stajna għamilna kontra xulxejn f'dan iż-żmien ta' tqala fiskiet. Ek nitolbu maħfra flimkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin u billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem verġni, lill-anġli għad-dissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tan. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, għatina l-għajnuna tiegħek biex bil-ħeġġa kollha ta' qalbna ngħixu b'dik l-istess imħabba li urina ibnek meta kien moti għal mewt għalina u li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Hekk qal Sidi l-Mulej: Ara, jiena niftaħ l-oqbra tagħkom, poplu tiegħi, u nġibkom lura f'art Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena l-Mulej meta niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom, poplu tiegħi. U jiena nqiegħed ruħi fikom u terġgħu tieħdu l-ħajja. Inqedkom f'artkom u tkunu tafu li jiena l-Mulej. Hekk għedt u hekk nagħmel oraklu tal-Mulej, il-kelma tal-Mulej. Hawn jien Mulej. Min qiegħ l-art insejjaħlek Mulej, ismi Sidi l-leħen tiegħi, ħajkunu widnejk miftuħa, jiena u nitolbok bil-ħniena. Hawn jien Mulej. Jekk il-ħtijiet inta tikas Mulej, Sidi min jista' jżomm sħiħ, imma għandek hemm il-maħfra biex hekk inqimuk fil-biża' tiegħek. Hawn jien Mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Jien lil Mulej nistenna, ruħi f'kelmu tittama, tistenna ruħi lil Sidi aktar milli l-astisa s-sebħ. Hawn jien Mulej. Jistenna Iżrael il-Mulej, għaxant il-Mulej hemm it-tjieba u l-fidwa għandu bil-kotra u li jifdil l-Iżrael minn ħtijietu kollha. Hawn jien. It-tieni qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostolu lir-Rumani. Ħuti, dawk li jgħixu skont il-ġisem ma jistgħux jogħġbu lil Alla. Issa intom m'intomx taħt il-ħakma tal-ġisem, imma tal-Ispirtu. La darba hemm l-Ispirtu tal-Alla jgħammar fikom. Jekk xi ħadd m'għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Jekk Kristu jgħammar fikom, għalkemm il-ġisem hu mejjed minħabba fid-dnub, imma l-Ispirtu hu ħajjitkom minħabba l-ġustizzja. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet jgħammar fikom,
Alla stess li qajjem il-Kristu mill-imwiet iqajjem għal-ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom bis-saħħa tal-Ispiritu li jagħmar fikom. Il-kelma tal-mulej. Jien u l-qawmien u l-ħajja, jgħid il-mulej, kull min jemmen fija dan ma jmut qatt. Gloria ut fili la Christu. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien ħut Lażru batu jgħidu lil Ġesu, mulej, ara ħabibek marit. Meta sema l-aħbar Ġesu qal, din mhijiex marda tal-mewt, iżda hija l-glorja t'Alla biex bija tingħata glorja lil-liben ta' Alla. Ġesu kien iħobbhom lil Marta u lill-oħta u lil Lażru. Meta sema li dan marat, baqa' jumejn oħra fejn kien. Imbagħad qal lid-dixxiepli, ejjew nerġgħu immorru il-ludija. Meta wasal, Ġesu sab li Lażru kien ġajlu 4 ijiem fil-qabar. Kif mela semet li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqu, iżda Marija baqgħet id-dar. Marta qalet lil Ġesu, mulej, kieku kont hawn ħija ma kienx imut. Imma huwa wkoll issa jiena naf li kull ma inti titlob lil Alla, Alla jagħtihulek. Ġesu qalilha, ħowk jerġa' jqum. Qaltlu Marta, jiena naf li jerġa' jqum fil-qawmien mill-imwiet fl-aħħar jum. Qalilha Ġesu, jiena huwa l-qawmien u l-ħajja, u kull min jemmen fija ukoll jekk imut jgħix. U kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Temnu inti dan? Weġbitu, iva mulej, jiena nemmen li inti il-Messija li ben ta' Alla dak li ġie fid-dinja. Ġesu ħass ruħu imqanqal u tħawwad ħafna. Fejn qedtuh staqsihom? Weġbuh, mulej, ejja wara. U Ġesu beka. Għalhekk il-lowt qalu, ara kemm kien iħobbu. Iżda xi ħut minnhom qalu, ma setax dan il-bniedem li fetaħ għajnejn il-ama jagħmel ukoll li dan ma jmutx. Ġesu ħass ruħu imqanqal għal darb'oħra u resaq lejn il-qabar. Dan kien qar magħluq bi blata fuqu. Ġesu qal, neħħu il-blata. Marta, oħt il-mejjed qaltlu, mulej, issa beda jrejjaħ u ġajlu 4 ijiem mejjed. Qalilha Ġesu, ma għedtlekx li jekk inti temmen tara il-glorja ta' Alla. Imbagħad neħħew il-blata. Ġesu refa' għajnejh il-fuq u qal, Missier, inrodlok ħajr li smajtni. Kont naf li inti dejjem tismani, imma għed dan minħabba n-nies li hawn madwari biex huma jemnu li inti batni. Kif qalek għajjad bleħenoli, Lażru, oħroġ. U dak li kien mejjed ħareġ bidejh ruġlejh infaxxati u b'maktur ma' wiċċu. Ġesu qalilhom, ħollulu il-faxex u ħallu ħimur. Ħafna mill-lut li kienu ġew għand Marija u raw dak li jagħmel Ġesu emmnu fih. Il-kelma tal-mulej.
Issa nqumu bil-wieqfa u flimkien ngħidu l-kredu nistqarru l-fidi tagħna falla ta' Alla li qiegħed jagħtikom don ir-rigol kbir. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull smien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seħħa tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nistqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-nubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fiduċja sħiħa fil-Missier tagħna tas-sema li huwa sejt il-ħajja nitolbuh il-bżonnijiet u x-xewqat tagħna. Mulej, il-ħajja hija don prezzjuż mogħti minnek lil kull persuna umana. Għamel li tkun imħarsa u onorata fl-istadji kollha tagħha, mit-tnissil fil-ġuf sal-mewt naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ismek kbir mulej u kbar l-emejjel tiegħek. Natuk ħajra l-grazzja kbira li tajt il-ħafna ġenituri Maltin u Awċi li jkunu miegħek fit-tnissil tat-tarbija li jogħġbok tagħtihom. Birek nitolbuk in-nisa l-Malti u birek kull ħajja umana li jogħġbok issawwar nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, sedda u kabbar il-ħajja umana fil-ġuf ta' kull omm. Iqaf magħha fil-ħtiġijiet kollha, ħarisa minn kull ħsara u tiġrib. Wassala bil-grazzja tiegħek sa twelid tagħha u kompliħu ħsiba f'kull waqt ta' ħajjita nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, iqaf mal-istaff mediku kollu sabiex fil-prattika u d-deċiżjonijiet tagħhom iħarsu dejjem id-dinjità ta' kull persuna umana. Għati nitolbuk id-den lil mexxejja ta' pajjiżna biex jaħdmu dejjem jitfit miegħek favur il-ħajja fartna u lilin minna nitolbu. Mulej, birek bil-paċi tiegħek lil tant familji li tilfu t-tarbija jew li jixtiequ li jkollhom tarbija. Għamel li jikbru fl-imħabba tagħhom lejn xulxin u lejk nitolbu.
l-artar u naraw is-sagrifiċċju tas-salib f'dan mument offrut għalina l-kol biex fuqek tieħu t-toqol ta' kuljum mulej fidejk jinnati ħajti lilek mulej fidejk ma dal-ħobsu l-imbit mulej fidejk għawn irrida tijek fuq dan l-artar għawn jinmulej għawn Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla li tista' kollox, għatti widden għat-talb tagħna u bis-saħħa tas-sagrifiċċju li nofrulek naddaf lil qaddejja tiegħek li minn għandek ħadu t-tagħlim tal-fidi nisranija bi Kristu sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, nizzuħajr li l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu sidna. U bħala bniedem veru beka lil ħabibu Lażru, u bħala Alla li jew minn dejjem qajmu mill-qabar. Hekk ukoll li ħenna lina l-bnedmin u jagħtina ħajja ġdida bil-misteri qaddisa tiegħu. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewit, mbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn rajħibati ħaj l-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu minn dal-ħobs, kull darba li nixorbu minn dal-kalċi, inħabru l-mewtijek, inħabru l-mewtijek mulej, sama tiġi, sama tiġi, sama tiġi, o mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni
u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Il-Kardinal Marju, l-isqfijiet Charles u Joe, l-isqfijiet is-saċerdoti u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin tagħna, jitolbu għall-irwieħ tal-mejtin tagħna, forsi ġenituri, nanniet, raba tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, il-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Allahu Missier li tal-ħajja lilna u jinqeda bina bikom biex jagħti l-ħajja lil nies oħra. Nduru lejh, infaħruh, nirringrazzjawh, ekku ngħidulu flimkien. Nistgħu naqbdu fidejn xulxejn, almenu l-koppja taqbad naqbdu fidejn xulxejn. Kull familja biex l-influenza jekk għadha tiġri ma titteħidx, imma insomma fil-familja hekk jew hekk immissu ma' xulxejn, allura ma jimpurtax. Almenu kull familja naqbdu idejna f'xulxejn u nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnat, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Iħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, istejt kelma waħda u ruħi tkun fejn. There are many paths to follow, voices calling out your name, bringing joys out of sorrows, but all is pointless when you're alone. Strided, wounded,
and forsaken, shattered by your guilt and shame, feeling lost, isolated. Oh, my soul, I need the Savior. So come see, come rest, wherever you are, come broken home. However you are, He calls your name. Whoever you are, there is room for you. At the foot of the cross, live and learn to live, cradled in the arms of love, to the cross rides abandoned. You're alive, so come see, come rest, wherever you are, come broken whole. However you are, He calls your name. Whoever you are, there is room for you. At the foot of the cross, Nadurawk o Ġesu u nberkuk, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Nadurawk o Ġesu u nberkuk, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Nadurawk o Ġesu u nberkuk, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, lilna li nitqarbnu bil-ġisem u d-dem ta' Kristu, odna dejjem fost il-membri tiegħu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. Iberikkom lilkom it-trabi li qegħdin iġġorru fil-ġuf tagħkom, il-familja tagħkom kollha kemmej, b'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. din il-lirisqa bħażerni ta' filotu bħal qamar ġmila bil-lejl dawla jitti bħax-xemx il-qawwa tagħha bħal tarmata lesta taqbida għal-ġensa taqbes kull waqt sur li ma jiġġarrax. Kollok sabiħa verġni tal-oħra
mitnissilend blatepa inġiħu gloria tana kuntar kali nawlitek. Itlu tibżox, itlu. Mena ħanejdu fl-imkien tliet Ave Marijiet lil Madonna u ngħidu mal-bżonnijiet tal-wilt il-ġdejt li qegħdin tistennew. Il-Madonna tof bejħ, iju kien għaddiet mill-esperjenza ta' kemm illum niċċelebraw propju l-unzju tal-mument illi fih Ġesu tnissil fil-ġuf ta' Marija. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Om Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Om Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pino, Sultana tal-Familja, itlob għalina. Tajb ħafna, tixtejdu Ave Marija għal dawk il-parents li jixtiequ li jkollhom tarbija u għaddej minn tbatija. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kemm il-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Okay. Thank you ħafna, lejla tajba l-kulħadd. Se jekk joġobkom stennew minuta żgħira. Jekk għandkom pjaċir nieħdu ritratt flimkien, ħalli nagħtukom it-tifkira u mbagħad ninżlu isfel min jixtieq nagħmlu mument flimkien. Minuta żgħira. Kemm tersqu ftit iktar il quddiem. Ersqu ftit, ersqu ħalli jkunu. Father Christopher, min irejta mhux bil-fors.